jiena Josephina Beyer Grek nilqakom hawnhekk ġewwa din is-sala tar-razzett tal-Ħbiberija fisem Catherine u Martin de Gabriele li huma l-organizzaturi ta' dan il-festival daqshekk prestiġjuż. Festivals prestiġjużi organizzati minn dawn iż-żewġ min-nies Martin u Catherine u għalhekk dal-applaws huwa għalihom sinjuri. Qabel nibdew din is-serata però ħanitlobkom applaws ieħor. Applaws għal kantanti kollha, iż-żeffina kollha illi ħajkunu hawnhekk illejla qegħdin jippreżentaw dak il-ħidma kollha illi ikunu għamlu għal diversi ġimgħat jew xhur jew anke snin biex illum il-ġurnata waslu għal din l-okkażjoni fejn se juru dak illi talmu dak li studjaw għalina l-koll illi ħankunu qegħdin napprezzawhom u nieħdu gost bihom. Jiena ninsab ċerta illi aħna l-koll ħankunu qegħdin napprezzaw lill-kantanti kollha matul din is-serata. Qabel nibdew tajjeb ukoll li ngħaddu għal pass li jmiss li nkunu nafu ftit il-ġurija li għandna hawnhekk u hawnhekk tajjeb li insellmu lill-ġurija kollha kif ħajkunu qegħdin jivvotaw. Ġiġa qed li ħajkun festival tal-kant, festival tal-vuċi. Però il-punti ħajkunu imqasmin b'din il-sistema. 30 punt fuq il-vuċi, 20 punt fuq l-interpretazzjoni u 10 punti fuq il-mod ta' kif se jippreżentaw il-kanzunetta tagħhom. U l-membri tal-ġurija huma dawn. Adriana Jordanova, illi hija kantanta Bulgara. Shirley Hellier, li hija mużiċista Ingliża. Sharon Fanek, li wkoll hija kantanta Ingliża. Charlene Portelli, li hija kantanta u għallima tal-mużika. Sim Ketkuti li hija ex-direttriċi ta' KOR. Wara li ħajkantaw il-kantanti tal-ewwel kategorija u tat-tieni kategorija ħajkunaw żewġ persuni li huma ġenituri tal-kantanti, rappreżentanti tal-kantanti ta' żewġ sezzjonijiet illi ħajoħorġu ma' chief judge bħala ir-rappreżentanti biex ikunu ċerti illi il-mod ta' kif se jingħaddu il-voti ħajkun il-mod ta' kif il-ġurija niżlu il-voti tagħhom fuq il-karta u jaraw li kollox ikun miexi kif suppost. U dawn huma is-sur Raġus u s-sur Attart li huma l-ġenituri rappreżentanti tal-kantanti. Għal l-aħħar premju u l-aktar premju prestiġjuż ta' din is-serata. Stardust Promotions Singer of the Year 2009-2010 insibu lil Simarja Gallia. Proset! Għawek għandi wkoll il-firma ta' Chief Judge, il-firma ta' ġenituri, ta' żewġ ġenituri illi kienu qegħdin jassistu għal l-att tal-voti. Proset Simarja, vuċi verament mill-isbaħ. Proset. Wawek issa sinjuri, wasalna fit-tmiem ta' dan il-festival. Nirringrazzja ħafna lil Adriana Jordanova, Shirley Hellier, Sharon Fanek, Charlene Portelli u Maxine Ketkuti li kienu il-ġurija tagħna l-lejla. Grazzi speċjali tmur lil kantanti kollha li kienu l-istilel ta' din l-attività. Grazzi lilkom telespettaturi li segwejtuna minn djarkom, lil organizzaturi ta' din is-serata li huma Martin u Catherine de Gabriele u nispiċċa biex nirringrazzja lil istaff ta' Razzett tal-Ħbiberija, backstage Jean Paul Saliba, Timeker għal-video, Antoine Bozuttil tal-Best Team tas-Sound, Sound Solutions Adwal, il-Highlight Zone ta' Ħaltarxin għal-Xari, kif ukoll il-Nazareno u Giovanna Grek. Nirringrazzjakom il-lejl tajjeb lil kulħadd.